Il-membri tal-kabinet qed jifitaw għal kollox milli jitkellmu dwar it-tender skandalus tal-inċineratur, tender li issa jinsab taħt investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali wara talba illi saret mill-Partit Nazzjonalista. Tul il-jum tal-ġimgħa NetNews staqsa lis-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Sajd jekk din it-tema hux fuq l-aġenda tal-Eżekuttiv ċoħe tal-Kabinet u jekk iġġibilix tħassib bid-deputat Laburista tisħaq illi tirrispetta l-istituzzjonijiet. Għallaqstant il-mistoqsija ġiet waħda. Jekk verament tirrispettuhom, taqbilx mal-Kummissarju għall-Standards biex il-Prim Ministru jpoġġi d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-membri tal-Kabinet fuq il-mejda tal-Kamra. Fuq livell eżekuttiv, tinkwetakom din il-ħaġa? Jiena għandi fiduċja assoluta fl-istituzzjonijiet u ma ninkwetax la. Jiena għandi fiduċja assoluta fl-istituzzjonijiet. Ġifieri bl-istess fiduċja li għandek fl-istituzzjonijiet taħseb illi il-Prim Ministru għandu jentavola d-dikjarazzjonijiet tal-assi palma qallu biex jagħmel il-Kummissarju għall-Standards? Jiena qed ngħidlek għandi fiduċja fl-istituzzjonijiet ejja nħalluhom jaħdmu u jagħmlu xogħolhom sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkomplu immexxu skont il-procurement regulations li joħorġu mill-Kostituzzjoni ta' Malta. Ftit wara dorna għal fuq il-Ministru Anton Refalo, illi ilu jimmilita b'mod konsistenti fi gvernijiet tal-Labor fejn dejjem ippreżenta d-dikjarazzjonijiet ministerjali tiegħu u dawn dejjem ġew intavolati fil-Parlament u pubblikati. Mistoqsijek jarajx stramba illi issa l-Prim Ministru Robert Abela timur kontra l-appell tal-Kummissarju għall-Standards biex jippubblikhom, Refalo qalilna illi Abela huwa raġel onest. Ma tarajx stramba illi għal din id-darba Prim Ministru ma jridx jentavola d-dikjarazzjonijiet tal-assi tal-Ministri meta dejjem għamiltuha? Jiena ma nara xejn stramb, naħseb jiena l-Prim Ministru u bniedem onest l-affarijiet tiegħu għal ħares m'hemmx llum bħala Prim Ministru. Mistramba xejn. Jiena nimxi skont istituzzjonijiet tal-Kabinet u tal-Prim Ministru. Ma jekk mi stramba jekk hu onest mhux jaqbadu jintavolhom ngħid jien fis-sens id-dikjarazzjonijiet tal-assi. Jekk hu onest mhux jaqbadu jintavolhom jekk m'hemm xejn taħbi. Mhux diġà qegħdin nagħmlu dikjarazzjoni tal-assi tal-membri parlamentari. Tal-Ministri qed ngħidlek. Diġà qegħdin nagħmluhom. Il-mexxej Laburista qed jibqa' jinsisti illi hu mhux se jippubblikhom minkejja illi fis-snin preċedenti għamel mod ieħor. U għaldaqstant id-domandi loġiċi illi kulħadd qed jistaqsi huma dawn. X'qed jaħbi u lil min qiegħed jipproteġi Robert Abela.